Nilqaw l-aħwa ta' YouTube, Facebook u televizjoni. Nilqawkom għaw fostna l-lejla eżis aħwa. Grazzi tal-li qed issegwu u nitlob il-mulej biex dak kollha li intom qed tisimgħu wara dak it-televizjoni wara dak l-iskrin biex verament l-Ispiritu Santu imissilkom qalbkom u jberikkom. Ejt wara din it-talba missier qaddis. Ġesu taleb għalija biex jiena nsir narfek u nkun nafek personalment. Atini revelazzjoni. Atini għarfin. Bil-grazzja tiegħek mulej. Bil-Spiritu Santu mulej. Atini qalb li verament ixxenna għalik. Kull nifs li nieħu, kull pass li nagħmel. Ġesu jinnaf li xi darba din il-ħajja tispiċċa u jien irid nidher quddiemek fejn jien inqastek aħfilli u aħsilni bid-demm prezzjuż tiegħek kisser kull xkiel minn fuq moħħi u ħsibijieti biex dak li inti għandek għalija inkun nista' nirċevih minn qalbi u nħallih jitrasformani f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Mor fi ktib ta' Ġwanni kapitlu 3. Ħankompli nitkellem fuq it-twelid mill-ġdid. Eżis aħwa jekk inti ma smajtx il-lezzjonijiet, iż-żewġ lezzjonijiet ta' qabel jien għamilt fuq it-twelid mill-ġdid, inħeġġitkom please għamlu il-mezz li taraw il-lezzjonijiet tal-aħħar ġimagħtejn. Dan huwa suġġett li ħankompli nitkellem fuqu jekk għalarid blajna tal-mulejn fil-ġimgħat li ġejjin. Vers wieħed ta' kapitlu 3. Ix-xena hija raġel reliġjuż ludi li kien ludi fuq il-lut. Kien assis fuq il-qassisin. Kien jaf sew il-liġi, kien jaf sew it-Tora, kien midħla mal-profeti, kien ħobb il-Alla, kien reliġjuż, kien bħalma ngħidu bil-Malti raġel tajjeb. U mar għand Ġesu. Mar għand Ġesu f'mument segret, f'mument li what is probably sab il-Ġesu Kristu waħdu, għax kien raġel prominenti. B'xi mod lil Ġesu ħabbu. U ġi għand Ġesu dan il-Farizej Nikodemu wieħed mill-gbarat ras kbira ġifieri. Li kieku ħanidilkom aħwa. Illum tkellimt ma' xi ħadd li qalli ċertu persuna li huwa ras kbira jara l-programm tiegħek. Imma mhux għax huwa ras kbira mhux ħajġi rivrovla. Nikodemu l-istess. Għax kien ras kbira mhux ħajmur jindies ma' Ġesu meta dan Ġesu tant qed jaqlan trabil u qed jiġi fuq fom nies jgħidu kontra tiegħu erħilu li ġid biss għamel imma ma tagħmilx differenza la inti mhux magħna mela kontra tagħna. U la inti taffiġ li qed tirfis lil kallu mela jiena ħadu kontra tiegħek. Il-Ġesu dan huwa l-istess Ġesu li l-reliġjużi jarhom oqbra mbajda il-sin li fat u liet id-demonju missierkom ix-xitan misħuta mejta u madlama. How sweet and how loving. Kont inti timxi miegħu kieku? Kont mur timxi wara Ġesu kieku? Dan l-istess Ġesu ta. Dan l-istess Ġesu li kieku jidħollok fil-knisja jaqliblek is-siġġijiet. U jagħti bil-frosta lil kulħadd. Jara mela Ġesu mhux imħabba suppost. Imma l-ikbar imħabba li Ġesu kellu kienet għall-missieru. Iż-żelu li għandu għal missieru għal dar missieru fnitni.
tgħid il-kelma. U dan ġie għand Ġesu bil-lejl biex ħadd ma jaraħ. Ma jmorrux jagħmlu xi artiklu fuq il-gazzetta li dan ta' rasu kbira mar ħdej Ġesu. Rajna lil so and so dieħal il-River of Love. Ma lessa ma nivvotawlux iktar. Jew inkella bil-kontra, jaqgħu River of Love ta' dak il-kulur. Jaqgħu dawk ma dak il-partit. Għax rajna l dak sejrin. X'iswa l-bniedem jekk jirbaħ id-dinja kollha ma jitlef ruħu? X'iswew it-titli u l-handshakes u l-onuri jekk int għadek m'intix imwieled miġdid. U qallu Rabbi aħna nafu li int mallem mibgħut minn Alla. Taf kemm naf nies li jibżaw jindiesu jew ikunu ma' ċertu gruppi ta' Kristjani għalkemm meta jkollhom bżonn jgħidulhom itolbu għalina. Għalkemm ma jistgħux jiġħdu li hemmhekk isiru l-mirakli u l-fejqan u jinħelsu n-nies mix-xitan. Nafu li hemm xi ħaġa hemm imma mhux lesti li niġu għax inkella jgħidu bina. Halleluja. Dawn huma t-tip ta' nies li ġeneralment jgħidulhom men pleasers. And if you seek to please men, you will offend God. And the moment you start pleasing God, you will immediately start offending men and women. Meta tibda tfittex li toġob il-Alla, ħat offendi l-bniedem. U meta tipprova toġob lill-bniedem ħat offendi lill-Alla. L-għażla fidej. Dan ġie għand Ġesu bil-lejl u għallu Rabbi aħna nafu li int mallem mibgħut minn Alla, għax ħadd ma jista' jagħmel is-sinjali li qed tagħmel int jekk ma jkunx Alla miegħu. Ġesu wieġbu Nikodemu ta' ras kbira. Int wieħed mill-fost il-kbarat. Għal xejn ta' dak kollu li tgħidli, daw it-titli u dan it-tifħir. Għax jekk ma titwilidx minn ġdid, ma tistax tara s-saltna d'Alla. Tassew ngħidlek jekk wieħed ma jitwilidx minn ġdid, ma jistax jara, kulħadd jgħid jara. Ma tistax tara. Fejn as-saltna d'Alla ħwa? Ippuntaw li fejn il-saltna d'Alla? Ippuntaw li fejn is-saltna d'Alla? Għaw fej, dik in-naħa? Għaw? Fej? Ħanara? Mhux qed nara ċarta? Fejn as-saltna d'Alla? Ġesu x'jgħid? Is-saltna d'Alla waslet, is-saltna d'Alla fostkom, u jekk is-sultan jgħix fikom, is-saltna d'Alla qiegħda fikom. Mela s-sena ftit, biex inti tibda tara l-affarijiet talla u tibda tifhimhom isimgħu nisew waħwa. Jalla dawk kollha li intom tiġu River of Love vera mwildin minn ġdid. U m'iniex ħanoħodha for granted li intom. Għax biex tifhem l-affarijiet spiritwali, tkun imwieled mill-ispirtu talla. Mill-spiritu li ġej mis-sema, tkun imwieled mill-ġdid, tkun imwieled mis-saltna ta' smewid. Għax ma tistax tarhom l-affarijiet spiritwali, m'intix ħadd tifhimhom, mhumiex ħajamlu sens għalik. Għalhekk Ġesu ħammorru malajr f'Mattew kapitlu 11. Illum brother għamel video fuq il-Facebook, kont qed narah u mbagħad napprovah. Beda jisemmija di, morru Mattew 11. X'inhija s-saltna talla? Il-kelma saltna tfisser ġem il-kelma sultan li tfisser is-saltan. Tirrenja, tiddomina. Dominju. Ok? Dominju. F'Mattew kapitlu 11 vers 1
X'inhi s-saltna Alla? Meta mbagħad Ġesu temm jagħti daw it-twissijiet li 12 disċipli tiegħu telaq minn hemm biex jipridka fil-bliet tagħhom. Ġwanni li kien fil-ħabs sama bl-emejjel tal-Messija u bagħad għandu 2 mid-disċipli tiegħu qallu inti huwa dak li għandu jiġi jew nistennew li ħadd ieħor. Issa din hija punt interessanti għax Ġwanni kien diġà qal meta Ġesu ġej lej il-Ġordan, araw dak li huwa ġej fisem il-mulej, araw dak il-ħaruf Alla. Imma saftit wara beda jiddubita Ġwanni. Ġesu wieġeb u qalilhom morru għatu lil Ġwanni l-aħbar li dak li qegħdin tissimgħu u taraw. Mela fejn hemm is-saltna Alla trid tara xi ħaġa, mhux biex tisma'. X'tara? L-omja jaraw, it-sopop jimxu, il-lebrużi jfiqu, jekk għandek il-COVID fiqu kol minna, it-torox jisimgħu. Isimgħuni fi żmien Ġesu Kristu dak li għal ħafna llum u għal-COVID illum hija l-pesta, għal-jom kienet il-pesta. It-torox jisimgħu, il-mejtin iqumu, il-Vanġelu jixxandar lil-foqra u ħini min ma jitfixkilx minn, jew min ma jitfixkilx minn ħinju li ma joħux għalih minn dak li ngħid. Dak fisser li ma jitfixkilx minħabba fija. Amen. Is-saltna Alla tara aħwa. Jekk inti tittara l-qawwa Alla f'ħajtek trid titweled minn ġdid. Jekk għandek magħmul f'ħajtek u titkissru trid titweled minn ġdid. Isimgħuni ħanidilkom aħwa. Ta' spiss nintaqa' u llum ċempilli xi ħadd, anzi llum ċemplu li tnejn believe it or not. Is it a coincidence or a God incidence? U daw it-tnejn ma jafux il-xulxin. Ma nafux min iżgur jekk intom x'qegħdin hawnhekk. Imma daw it-tnejn ċemplu li li waħda qalt li qed tara nies irwieħ fid-dar tagħha. Spirti suwed u dellijiet suwed u nies, forma ta' nies. U li ieħor ċempilli u jgħidli li fil-kumpanija tiegħu qed jaraw affarijiet itiru, ħadiet itir, affarijiet jiċċal u affarijiet paranormali. Dak ifisser kif jgħidu bil-Malti ħadd ma jħu skandlu ikollok magħmul iboss fuqek. Il-kelma boss mhix dawwa, mhux ġeneralment, ma nisimgħux ta' spiss ma mhix dawwa. Sewwa, jiġifieri meta jkollok magħmul boss fuqek, dawn huma l-affarijiet li inti ħatara f'ħajtek. Sewwa? Jiġifieri a drastic curse operating of your life. Issa magħmul ifisser. Jiġifieri il-magħmul meta jkun hemm magħmul jew saħħta tfisser. Jiġifieri li inti hemm demonji mibawta kontra tiegħek biex jaħħarresjawk biex jaksuk. Biex iġibulek il-biża, biex imarduk u biex ikissrulek ta' ma' dak kollu li huwa ta' madwarek. Dak huwa magħmul, curse. Issa, ta' spiss, u simgħuni ħanejdilkom xi ħaġa. Ta' spiss, u qed ngħidilkom ta' spiss, kemm inni nagħmel xogħol pastorali 15-il sena, niftakar illum ħanħalli l-Ispirtu Santu jiflowja. Niftakar kien hemm familja ġew qaluli it-tifel tiegħi, it-tifel tagħna qed jiġi msawwat mix-xjaten. Issa, ħafna drabi meta inti tgħid dan il-kliem, in-nies jaħsbuk li int miġnun. Jew qed tiffissa, jew qed timmaġina, jew għandek marda mentali. Imma din il-familja kellhom it-tifel tagħhom, kellhom żewġ tfal, kważi l-istess seta' u dat tifel wieħed minnhom miet. Mietilhom bżgħir. Wara ftit beda jidher lil ħuħ. Hekk imsejjaħ ħu beda lil ħuħ. L-ewwel beda jkellmu u mbagħad beda jqabdu jagħmel affarijiet ta' noti. Jitla' mal-ħajt, waqqa l-affarijiet, iġġelu jagħmel affarijiet noti. U mbagħad beda jissawtu.
u jagħmillu l-grif u l-benġil. U għalu li qed ngħid l-istorja għax xi ħadd simili llum għalli dil-istorja, storja simili ta' di. Għalu li ġibna assis, eżorċist u talbu. U jagħmel differenza qisu ma nisimgħu xejn, ġurnata 2 u jerġgħu jibda kollox bil-bidu. Ħanejdilkom ismawni, naf li dal-messaġġ ħajinstema' madwar Malta kollha. Jiena nemmen li hawn assisin li verament uħobbu lil Alla u m'għandi l-ebda problema li Alla juża assis, saċerdot, esorġist, patri, soru, whatever. Wara tista' tkun ħmara u Alla jużak. Kulħadd, Alla l-Mulej jrid juża lil kulħadd. Tifhem jiġifieri m'hemm bżonn ikollok titlu, m'hemm bżonn tkun pastor, m'hemm bżonn tkun evanġelist, tkun tħobb verament il-Alla. U Alla jużak. U jekk titolbu, u jekk timxi miegħu Alla jużak. Però waħda mill-problemi seri fil-Kattoliċiżmu hija li ma jxandrux li trid titwieled minn ġdid. Issa dik mhux waħda żgħira da, dik hija l-maġġuri. Għax jekk ma titwilidx minn ġdid, jiena nista' nitlob għalik il-barka u minn wara ftit terġa' titlaq minn fuqek. Jiena nista' niġi f'darek, nitlob għalik, sa ftit minuti sigħat u ġranet l-affarijiet jinbidlu wara ftit jerġgħu jsiru l-istess. Anzi, skont Luqa 11 isiru 8 darbiet għar. Għaliex? Għax bħal ma qed dik il-familja dakinhar u bħal ma qed daw il-ħbieb il-jum li x-xitan ma jiġix għas-siġġu, x-xitan ma jiġix għal-gwardarobba, x-xitan jiġi għan-nies biex jinħabitja biex jidħol ġo persuna. Mela nuk li mmur nitlob ġodar jekk in-nies ġo fiha għadhom mhumiex imwilda mill-ġdid. U nuk li mmur noqgħod nagħmel l-inċens, l-ilma sewwa u noqgħod nagħmel naf li hawn min mhux ħatoġbu li ħanejt, dawk jissejħu f'idejn fajna id-demonju taf jissejħu dawk teatrini. Ejd li fejn liema Ġesu għamel hekk, ejd li fejn liema apostlu għamel hekk. Dak jissejħu teatrini. Għaw min jaħseb li għax kelmu bil-Latin id-demonju ħajibża aktar. Id-demonju ma jibżax mill-lingwa, tista' titkellem bit-Taljan, bil-Ċiniż, bil-Ġappuniż, bl-Arbi, bl-Awċi, bil-Ormiż, bil-Ħażebbuġiż. Tista' titkellem u x-xitan jitħaq bik. Ix-xitan tafx minn xi jibża mill-isem glorjuż ta' Ġesu Kristu. U taf għaliex Malta tinstab f'dan il-miżerja spiritwali li nsabu fiha u li ħafna minnkom tisfnu magħha għax għandna reliġjon ta' teatrin. Għax Kristu mhux reliġjużi jrid, Kristu jrid ulied imnisla minn Alla, imwilda mill-ġdid, mimlija bl-Ispiritu Qaddis tal-Alla. U għet ngħid l-aktar verità assoluta. Il-xitan la jibża mill-kullar, la jibża mill-bastun, la jibża mill-ċurkettu jista' jkollu kull simbolu fuqu, la jibża mill-libsa, la jibża mill-t-shirt, la jibża mill-ingravata, ġix-xitan jitwerwer meta jkun hemm xi ħadd li huwa ħaġa waħda ma' Kristu, mwieled minn ġdid, mis-sema. Halleluja. Jekk inti tinħeles, sewwa ejja River of Love. Jekk inti titmur teħlisa, aqbad il-Yellow Pages u hemm turrun fejn tista' tmur teħlisa. Din il-familja ġabu assisin, il-Mulej Beriku, eżorġisti, il-Mulej Beriku, ħafna minnhom well-meaning ta' imma mhumiex malmin sew. Mhumiex malmin fuq il-Vanġelu. Mhumiex malmin fuq il-passi ta' Ġesu Kristu. Li ma Ġesu taraħ bl-inċens. Ma ke. Li ma apostlu toqgħod taraħ jitlob jieħroġu s-salib u ibeżżaw u iwerru u kesksu. Taf x'jagħmlu l-apostli fissem Ġesu Kristu. Oħroġ. Dik hija qawwa awtorità.
U għaw ċertu kristjani u ħansemmi dan il-kamp ukoll. Għaw kristjani ta' ċertu kamp, well-meaning, anzi u kollu ma' mwilda miġdid. Li tex kem juqodu jagħmlu battalji u xenati mad-demonju. Isimgħuni aħwa, l-awtorità veru inqas ma tagħmel iktar int, iktar turi l-qawwa tal-Alla fik. Iktar ma tagħmel int, tfisser inqas qed jagħmel Alla. Ma nħsibx fimtu għata di. Iktar ma jagħmel il-bniedem, inqas qed jopera Alla. Iktar ma inqas ma jagħmel il-bniedem, iktar jopera Alla. Alla kull ma jridek inti titwiled mill-ġdid, tkun ħaġa waħda miegħu ħalli kif tgħid kelma int l-anġli jaħdmu ma' dik il-kelma. Il-qawwa tal-Ispirtu Santu tinvadi fejn dik il-kelma tiġi mibgħuta. U la ċekċik, la tkeskis, la inċens, la ċriket, la kullari u laqqas sultana, u laqqas l-ebda teatrin la ta' Ruma u laqqas tal-Amerika u laqqas tal-Afrika. Imma tassaltna li inti tkun imwilet minna mill-ġdid bl-Ispirtu Qaddis tal-Alla. Halleluja. Hello. Itolbu, pray, stop playing and start praying. I did not say a prayer. I said pray. Many say prayers. Jesus did not call us to say prayers. Jesus called us to pray. Hallelujah. Vers ta' kapitlu 3 ta' Ġwanni. Hallelujah. Għal dawk li intom tridu tesperjenzaw il-qawwa tal-Alla, għal dawk li intom verament tridu toperaw u teżerċitaw qawwa fuq id-demonju, fuq il-mart, fuq id-lamiet, fuq il-biżat, tridu titwildu mill-ġdid, bil-fors. Isimgħuni, fis-saltna fil-ġenna m'hemm l-ebda tip ta' Kristjan ieħor. Ħanejda b'wiċċi minn quddiem, sewwa b'rispalti l-ura u dar id-dritt, ħana dritt għana t-shirt ukoll. M'hemm l-ebda tip ta' Kristjan ieħor fil-Bibja u fil-ġenna li mhuwiex imwieled mill-ġdid. M'hemmx Catholic Christians, m'hemmx Protestant Christians, m'hemmx Baptist Christians, m'hemmx Orthodox Christians. In heaven, there's only one type. Born again Christian. Nies li huma mwilda mill-ġdid. That's it. Meta xi ħadd saqsini, what type of Christian are you? The only type there is, born from heaven. Imwielet mismewid. The only one, the only type. One type. Kull min irid jidħol fis-sema, kull min irid jara it-saltna tal-Alla, irid ikun imwielet mill-ġdid. Imwielet mill-ġdid. Żvijajt naqra mill-messaġġ tiegħi llum imma nispera li qed titgħallmu xi ħaġa. Bl-għajnuna tal-Alla u għall-glorja tal-Alla u għat-tisħiħ tagħkom. Ġesu weġbu tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwilidx mill-ġdid, ma jistax jara s-saltna tal-Alla. Meta qrajt dan il-messaġġ, jiena meta qrajta di verament bżajt. Għax hawn Ġesu qed jagħmilha ċara. Jekk inti din ma tagħmelix, ma ssalvax ta'. Jiġifieri inti tista' tagħti flus il-foqra, tibgħat il-flus il-puttinikers, tibgħat il-karità u daw kollha tajbin.
Imma ħadd ma ħajsalva b'kemm flus tagħti jew b'kemm opri tajba tagħmel. Is-salva tidħol fis-sema jekk int biss titwieled miġdid. M'hemmx l-ebda tip ta' entratura oħra. There is no other way to get into the kingdom. There is none. Vers 4. Għallu Nikodemu, kif jista' wieħed jitwieled wara li jkun xieħ? Jista' forsi jerġa' jidħol f'ġuf ommu u jitwieled? Wieġbu Ġesu, tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwilidx mill-ilma u l-Ispiritu ma jistax jidħol fis-saltna talla. Dak li jitwieled mill-ġisem huwa ġisem. Jiġifieri hemm twalid naturali. Kollha kemm minnkom twilidtu naturali. Hawn xi ħadd minnkom ma twilidx naturali. Hawn xi ħadd minnkom ma twilidx naturali. Kulħadd min għandu ħajja u jgħix twieled naturali. Sewwa, jiġifieri twieled mill-ġisem, jiġifieri ġisem tommok, mill-bajda tommok u miż-żerrija ta' missierek tfisser. U dak li jitwieled mill-Ispiritu u Spiritu. Mela hemm twelid ieħor mill-Ispiritu. Isimgħuni aħwa. Mela illum li xtaqt niftaħ fuqha, li ovvjament ħajkolli nitkellem iktar fuqha next time, hija meta titwieled mill-ġdid hija twelid spiritwali. Imnieħrek ma jitbiddilx. Il-kolor ta' għajnejk ma jitċarax. Jekk int qaraj, xarek ma titwallekx. Jekk inti tuba, wis probabli ħad patuba. Imma jkollok l-erba. Jekk inti tkun balalu fil-matematika bħali, ħatibqa' mwieled miġdid balalu fil-matematika u fin-numri. Jekk int ma tafx titkellem bl-Ingliż, tkun imwieled miġdid ma tafx titkellem bl-Ingliż. Għax it-twelid miġdid huwa twelid tal-Ispirtu, mhux tal-moħħ jew tal-ġisem. Qed tifhmu issa fejn jidħol il-moħħ u l-ġisem dak huwa tagħlim ieħor tiġdid tal-femiet tagħkom li tibda tobdi, tibda taġixxi fuq il-kelma, it-tiġdid ta' kif taħseb u tara skont ma' mill-kelma. Ħanaslu għalih dak. Imma ma jistax iseħħ dak. Jekk hemm marda, mhux bil-forsa titwieled miġdid tfiq. Għalkemm bosta nies ngħid jien ifiqu. U min jitwieled miġdid mhux bil-fors awtomatikament jinħeles mill-attakki jew l-oppressjoni tax-xitan. Għodu attenti xi kliem qed nuża. Issa jekk tkun ippossedut bil-fors ikollok tinħeles għax il-possessjoni tfisser li inti you are taking over. U meta jiġi Ġesu, Jesus takes over. Halleluja. Imma u m'għandniex ħin biex niftaħ fuq dan imbagħad niftħu aktar qudiem jekk Alla jrid. Meta titwieled mill-ġdid inti tista' xorta tibqa' tiġi oppressat mentalment. Makkas fiżikament waqt li inti mwieled mill-ġdid u tħobb il-mulej. Jekk kellek tentazzjoni ta' droga, jista' jkun li t-tentazzjoni ta' droga ħatibqa' hemm. Jekk kellek tentazzjoni ta' nisa, wara li twieled mill-ġdid qabel it-tentazzjoni ta' nisa ħatibqa' lek hemm. Jekk inti kont tlablab u tħobb paċ u l-sinek twil, u s-problema ta' twieled mill-ġdid bajt balla u bil-sinek twil. Dak imbagħad fil-Bibja jissejjaħ Kristjan karnali, baby Christian, għalhekk tikber u timmatura. Biex issa isimgħuha moħħkom hawn. L-ispirtu tiegħek, ir-ruħ tiegħek u l-ġisem sakemm inti mejjed fid-dnubietek, kulħadd jgħid mejjed fid-dubietni, inti l-istess level. Mejjed spiritualment, mejjed fir-ruħ u mejjed fil-ġisem, mejjed. Ma meta titwieled minn ġdid, moħħkom hawn. L-ispirtu tiegħek sar daqs Alla.
Xirċivejt int? L-Ispirtu? Mhux tal-bambin. L-Ispirtu tal-Alla. Allura inti f'daqqa waħda għandek ġgant fik joqgħod f'dar żgħira. U din id-dar tikber. Mhux għax tispandita bħalma f'naħa għamlu waqt il-Covid. Sewwa, ma tantx batew ċertu nies mid-dera. Ġifieri, mela l-ispirtu tiegħek jikber, anzi l-ispirtu tiegħek huwa perfett. Imma jekk kont ignorant mentalment, bqajt ignorant bi spirtu perfett. My Jesus. Jekk inti kellek vizzju tgiddem subajk, jien naf jew toqgħod tagħmel ħafna ħsejjes. Hawn nies jagħmlu ħsejjes, ġirertu hawn nies jagħmlu. Tifhem, they self-entertain naħseb. Anyway, biex ma jħossuhomx waħedhom, nakkompanja lili nnifsi. Halleluja. Anyway, qabli xorta tibqa' serek. Issa, meta l-Ispirtu Santu jidħol fik, l-Ispirtu tiegħek spiċċa. Issa għandek l-Ispirtu ta' Alla. U l-Ispirtu perfett fi ġbija eżatt ta' Kristu. Perfett. Int spiritualment meta titwilet mill-ġdid issir perfett. Mhux infejjaq, perfett. Fl-Ispirtu imma r-ruħ u l-ġimesem għad baqalhom il-problema. Imma jekk twilet mill-ġdid spiritualment, morru Ġwanni wieħed. Id-demonju m'għandux iktar ħakma dominju, kulħadd jgħid dominju fuqek. Però jista' jittantak, ħajibqa' jittantak u jista' jinfluwenzak. Qed tifhmu? Però ma jistax jokkupak. Jippossedik, ma jistax. Għax issa int ġewwa għandek lill-Alla. Għax iskrittura tgħid Filippin 1:21, l-ewwel Korintin 6:17, jiena u Kristu Spirtu wieħed. Halleluja. Għalhekk meta illum pers li tkellimna naqa' fuq id-demonji, interessanti, llum tnejn minn nies ċemplu l-istess ġurnata fuq l-istess ħaġa, vera, nothing is a coincidence. Dak taf xi tfisser jiġifieri mulej qed jgħidilna itolbu. Pray. Allura meta jiena u inti twilidna minn ġdid, issa mhux iktar jien imma Kristu jgħix. Mhux iktar jien imma Kristu jgħix. Mhux iktar jien imma Kristu jgħix. Galatin 2:20. Niftakar storja u nirringrazzja lill-Alla għal-ħnina tiegħu, għal-kobor tiegħu, għall-imħabba tiegħu, għall-grazzja tiegħu. Li jiena fl-ispirtu perfett, imma fil-ġisem minix. Fil-ħsibijiet għadni qed nikber u qed nimmatura. Jiġifieri s-suka tiegħi, ir-ruħ tiegħi għadha qed tiġi mġedda kuljum. Imma turajt, għax issa inni f'din il-mixja mal-mulej 25 sena, imma għad baqali ħafna fejn nikber. Sewwa, il-problemi jiena jkolli mhumiex spiritwali, huma problemi jew tal-ġisem, jew ta' kif naħseb, tas-suke, tar-ruħ, tar-raġuni, tal-feelings, tal-emozzjonijiet. Sewwa, allura meta darba niftakar, ġieli qedtilkom din l-istorja ma' ħafna minnkom ġodda,
ħafna minnkom qatt ma smajtuha, ħafna minnkom insejtuha. Meta darba kellna waħda mara waqt li qed nitolbu quddiem, jiena kont arkub tajja quddiem, u fuq wara kellna waħda oħt qed timmanifesta. Timmanifesta bid-demonju. Sewwa? U dak il-ħin kien hemm xi aħwat jippruvaw jgħinuha jitolbu magħha. U d-demonju ġo fi widnejja fis liek kara. Tgħidlix li ħadd mur titlob magħha int. Wara li għamilt dak li għamilt il-bieraħ. U min-naħa l-oħra smajt vuċi tgħid, Son, magnify my blood. U kif smaj dik il-vuċi tal-mulej tgħidli dak il-kliem, minn flok noqgħod newden u naħseb fuq xi fejn żbaljajt. Il-mulej dak il-ħin dawwalli l-attenzjoni biex naħseb x'għamel għalija fuq is-salib. Quddiem prezzjuż glorjuż ta' Ġesu. Li x-xitan jitwerwer u jagħmel imsarnu kif jiġi msemmi dak id-dem prezzjuż glorjuż. U qomt minn hemm isni The Rock. Tafimuni The Rock? The Rock. He is Jesus, the Son of the living God. Ġesu. U mort fuqa. U batta minn rasa dil-povra tifla. Kella xi 20 sena, 22 sena. Batta minn rasa kara wiċċa. Għaw xi ħadd jivvolonterja. Minti mux tifla. Ejja, insomma, l-lum il-ġurnata u ħafna taħwit, ejja, għana. Mela. Għara. Gustu, stamma xorta. Mela, neħħina għadik, għaxin kalla. Sawa. Issa. Mela, dit tifla, dil-persuna, saħnejdu persuna. Dik kienet timmanifesta, kienet mitlu għajek, bdiet tajja tutwerza. Sawa. U jina għamilt il-ekkala. Batta. Nżommi waħda l-mikrofon fl-istess ħin, please. It-tifla dit fajla, insomma, kienet mitluqa fl-istess ħin. U batta minn rasek ekkara. Ħarist fajnija. Dak il-ħin ħarist fajnija. U għajnija il-lokjaw majnija. Il-lokjaw majnija. U kif ratni di, marret l-ura. Isa waqat l-ura u bdiet twerza. Kif? Orjom kif. Xaħġa kek. Waqat mal-art. Mal-art, please. Sawa. U kmandaj dak l-ispirtu biex joħroġ u ħareġ. Wara ftit sekondi għajemni għamil l-art. Sawa. Din kalla għamma tmurant isħaħar. Min għamurant isħaħar u jaqra xorti id-daħħal mamul fħajtek. Tfisser id-daħħal id-demoni fħajtek. Ġifiri jibqaw jiġru warajk. Sakemm titwiled miġdid u verament tikkonsagra ħajtek li Kristu. U ġiet fuqi u għajt li pastor ma ninsija għaddi testimonjanza. Għajt li skużani ta' jekk għamil xi xenata, għajt li skużani għax għajjat, għajt li ma dak il-ħin, għajt li mux li l-ek rajt, imma rajt il-Kristu. Ix-xitan mux li jara, u mux li l-ek, u għalitu li l-ek kombinazzjoni. Aħna mux ta' Kristu biss, aħna ħaġa waħda ma' Kristu meta titweled miġdid. Halleluja. Grazzi mulej. U jina u inti irridu nikbru fil-revelazzjoni ta' verament xi tfisser titweled miġdid. Għax jiena tfisser la jien l-iskrittura tgħidilna fil-ktieb ta' Efesin, kapitlu 2 minn vers 3, fil-ktieb ta' Efesin, kapitlu 5,
minn vers 8 sa 11. Tgħidilna dal-kliem isimgħuha. Tgħidilna wkoll Ġwanni 63. Ġwanni 8 vers 44. Ġesu jgħid lill-Fariżej, Nikodemu kien wieħed minnhom sakemm twieled minn ġdid. Għallhom intom ulied ix-xitan. Missierkom huwa id-demonju. Però mhux missier il-Fariżej biss, ix-xitan huwa missier. Daw kollha li mhumiex imwielda mill-ġdid. Dak mhux kliem Gordon John Manche, dak huwa kliem Kristu. Fil-ktieb ta' Efesin kapitlu 2 tgħidlek aħna l-koll kemm aħna konna ulied il-korla. Konna ikkundannati, ulied ikkundannati. Ulied id-demonju, isma' titli jekk jogħġbok. Konna żerrija tad-demonju, żerrija tas-serb. Konna mitlufa, isseparati minn Alla. Ewwa ta' tgħidlek f'Efesin kapitlu 2 tgħidlek ukoll. Konna ċittadini tal-infern bħalma issa sirna ċittadini tas-saltna tal-Alla. Konna id-destinati għat-telfin, imissa destinati għal-ħajja ta' dejjem. Halleluja. Konna dlam u issa dawn. Konna mhux biss midinbin il-Bibja tgħidlek f'Efesin 5, tgħidlek konna dnub. U llum aħna mhux aħna biss righteous, aħna issa we are the righteousness of God in Christ. Qed tifhmu aħwa? Ħanorikom morru fi ktieb tal-ewwel Tessalonikin u mbagħad inkomplu fuq dan. Kemm hawn minnkom qed toħdu PG? Qed titgħallmu xi ħaġa? Eżis aħwa dan il-kliem qed ngħidilkom tuħduhx for granted. Dan huwa kliem li x-xitan jixtieq li intom qatt ma smajtuh. Dan huwa kliem li l-infern jixtieq li intom qatt ma tisimgħu. Jekk tiżbalja indem malajr. Fil-ktieb ta' Ġwanni, kapitlu 3, Ġesu jgħidlek dak li huwa ġej mismewwiet huwa fuq kollox. Aħna li aħna mwilda mismewwiet, mwilda mill-ġdid, aħna fuq kollox. Issa xi ħaġa interessanti Ġesu għalkemm kien fuq kollox, imma qiegħda bħal skjaf. Għalhekk aħna ulied li naqdu bħala għaddejja tal-Alla. Qed tifhmu? Ħalleluja, l-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 isimgħu sewwa din. U mbagħad nitolbu keyboardist, can you come and help us please? Isma' vers 23. Meta jiena u inti nitwildu minn ġdid, kulħadd jgħidha jien ma nitwilidx minn ġdid fiżikament. Jekk tittaħdem fuq ġismek u attent x'tiekol, għamel l-exercise, ħalli ġismek jibqalek tajjeb u tgawdih. Jekk inti tittaħdem fuq l-intelligenza, għamel il-courses, Bible College. Jekk inti tixtieq titgħallem suġġetti oħra, titmur tagħmel il-courses. Ma jfissirx għax inti twilid minn ġdid daqqa waħda sid bravu u intelligenti minn dak l-att. Mela titmur l-iskola bħal kulħadd, titmur l-università, tmur jekk hux hemm kast, jew evening classes, mur għamilhom. Jekk inti ma kontx taf titkellem tajjeb bl-Ingliż, ma jfissirx għax se twilid minn ġdid daqqa waħda titkellem bl-Ingliż tajjeb. Mur ħul lezzjonijiet biex titgħallem bl-Ingliż, jew bit-Taljan, jew biex trid. Mela dak huwa kollu għandu x'aqsam mas-sukke. Imma issa rigward spiritu, meta jiena u inti nitwildu minn ġdid huwa l-ispirtu tagħna li jitwiled minn ġdid. Spiritwalment. Fl-ispirtu tagħna, isimgħuni. Issa il-bniedem qabel ma nispiċċa ħanidhom il-kliem. Alla huwa Trinità, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Meta ħalaqna qal ħanamel il-bniedem fi xbija tagħna.
Jina u inti ukoll Trinità. Taf li jina u inti Trinità? Kulħadd jgħid jien spiritu għandi ruħ u ngħix ġo ġisem. What you see is not what you get. It's what you don't see that you get. Għattifmu? Hallelujah. Vers 23 nisimgħuha. U Alla taslim iqaddiskom jiġifieri jagħmilkom qaddisin. F'kollox Alla jridna li aħna nkunu imberkin, imqaddsin, ikkonsagrati b'saħħitna spiritualment f'kull erja. Imma tibda il-bib huwa l-ispirtu tagħna. U jżommkom sħaħ mingħajr ma tkunu mit-tifsa. Bla ma tkunu mit-tifsa. Ma tkunu mit-tifsa, xi tfisser mit-tifsa? Xi tfisser mit-tifsa? Touched. Without being very touched, polluted. Fl-ispirtu. Fir-ruħ u fil-ġisem. Sa ma jiġi Kristu Ġesu. Hemm ħafna skritturi oħrajn u mbagħad nitkellmu fuqhom. Fejn jgħidlek u fejn jurik li jiena u inti Trinità. Jiena kulħadd jgħidha jien spiritu għandi ruħ u ngħix ġo ġisem. Jien spiritu kulħadd jgħidha ħaġa waħda ma' Kristu. Dak li Ġesu jienu, dak li Kristu jien għax bħalma hekk jien f'din id-dinja. L-ewwel Ġwanni 4:17. As he is, so am I. What he has, I have. What he can do, I can do fl-ispirtu. Għalhekk intom qatt tibminimizzaw il-qawwa tat-talb tagħkom. Tifhmu? Mela fl-ispirtu dak li Kristu hu jienu, dak li Kristu għandu jien għandi, dak li Kristu kapaċi inkapaċi. Ir-ruħ is-suke, kulħadd jgħidha suke. Il-kelma psikoloġija ġejja minnha. Għax il-psikoloġija huwa l-istudju tal-aġir, tal-behavior tal-persuna. Il-psuke huwa l-emozzjonijiet tiegħi, il-feelings tiegħi, kif naħsibha, kif nara ċertu affarijiet, dik hija parti mis-suke. Qed tifhmu? Il-karattru tiegħek huwa fis-suke. Għalhekk inti titweled minn ġdid u diffiċli biex il-bniedem itbiddel il-karattru għavolja tweled minn ġdid. Għax is-suke hija l-iktar ħaġa li tieħu xogħol biex tbiddel. Mhux l-ispirtu jitbiddel f'ħakkadajn. Anzi mhux jitbiddel, jiġi ġdid. Il-ġisem faċli. Jekk ma tix tiekol, tiftaħx il-friġġ, tmur xi restorant. Jekk ma tix tidneb ċertu affarijiet bil-ġisem, tmur ċertu postijiet, tiftaħ ċertu bibien fil-ħadija, ma tagħmelhomx. Imma r-ruħ huwa int. Fis-sens int kif taġixxi għax il-jien propja huwa l-ispirtu. Ir-ruħ hija l-espressjoni ta' dak li jien inni ħajti kollha. Allura mbagħad nibda nimmatura fl-erja tar-ruħ. Kif naġixxi, kif nitkellem. Da kif inhu Kristjan jitkellem hekk? Għax għadu karnali, għadu baby. Da kif inhi Kristjana u taħseb hekk? Għax għadha baby. Allura jiena u inti ħajtek kollha ħatibqa' timmatura u tikber fl-erja maġġor anni fis-suke. Kif taħseb, kif taġixxi, kif titkellem, kif tiħħendilja l-affarijiet. It's your behavior. Our behave. Mela jiena u inti, once nitwildu miġdid, nibdew nikbru nimmaturaw fl-erja tal-behavior. Però l-ewwel titwiled miġdid.
Ma titwilidx minn ġdid għax tiġi River of Love. Ma twilidx minn ġdid għax tmur il-Qudies u laqqas il-Katedral u laqqas il-Kli tal-Huma. Titwieled minn ġdid meta inti kollok inkontru ma' Ġesu. Irrid ikollok inkontru ma' Ġesu. Trid tiltaqa' ma' Ġesu. Trid verament poġġi ħarstek u qalbek fuqu u tgħidlu Ġesu millum il-qudiem inti l-mulej tiegħi u Alla tiegħi. Millum il-qudiem ħajsir minni skont kemmtek bħalma Marija qalet lill-anġlu. Ħajsir minni dak li jrid Alla minni. X'għamel dak il-ħin? Mielet. Mielet jiġifieri r-rieda tagħha li jrid il-mulej. Jina u inti sakemm inti mwilet minn ġdid, inti s-sit tiegħek u d-demonju s-sit tiegħek. Meta titwilet minn ġdid, Alla s-sit tiegħek u inti u Alla siru ħaġa waħda fl-ispirtu. Halleluja, amen. Grazzi mulej. Jekk hawn xi ħadd illejla tgħidli pastor jien m'iniex żgur jekk kienx imwieled minn ġdid, irid inkun żgur. Mhux reliġjuż ta' jew għax niġi l-fellowship jew imur knisja whatever. Għax irrid il-Ġesu f'ħajti, irridu jinvadil qalbi u jieħu overu. Għaw xi ħadd illejla tgħidli pastor irid nitwieled minn ġdid jien olli jdejk. Għaw xi ħadd olli jdejk issa stess. Ħalleluja wan min iktar. Min iktar olli jdejk. Jekk inti għadek minn tu, grazzi Ġesu, jekk inti illejla tmut, jekk inti tmut illejla. Jalla qatt ma tmut, imma xi darba ħadd ma tmut. Taf li jekk inti ma twilidx minn ġdid, tmur dritt l-infern? Dritt l-infern, Mela biex is-salva titwieled minn ġdid, dak huwa klim Ġesu. Jekk inti għadek m'intix imwieled minn ġdid u llejla tixtieq titwieled minn ġdid u jkollok is-sigurtà li inti mwieled minn ġdid, salvat, maħfur minnu bitek u inti tkun ċert illejla olli jdejk hawnhekk xi ħadd ieħor. 1 min iktar, 2 min iktar. Olli jdejk 3, halleluja min iktar 4, min iktar grazzi Ġesu. Kulħadd iqum bil-wifqa. U dawk kollha li ollejtu jdejkom jew suppost lejtu jdejkom, il-lejla Ġesu qed isejjaħlek biex inti tkun tiegħu. Il-lejla Ġesu qed jgħidlek qed jistiednek biex inti verament tibda timxi kollok ħajja ħaġa waħda ma' Ġesu. Daw kollu li lejtu jdejkom jew suppost lejtu jdejkom jew iġru malaj reġa' hawnhekk. Iġru hawnhekk quddiem malaj. Malaj, iġru. Iġru quddiem malaj. Jekk inti tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu, jekk inti tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu, jekk inti tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu, ħadd ma jisforzak, imma jekk verament trida minn qalbek għamel issa. Halleluja, kam issa stess. Come quickly, come. Come quickly, come. Hallelujah. Come on, let's pray. U ħanitolbu ma dawk in-nies li huma fuq il-YouTube u fuq il-televiżjoni fuq il-Facebook. Ejdu di talba warajja sa stess. Intom, ejdu di talba la għajnejk, taħseb fuq ħadd ħlif Ġesu. Għalqu għajnejkom intom stess saħwa. Għalqu għajnejkom il-mulej ħobbok li xin nassugurak li inti minn tiġa tisma' dal-klim kombinazzjoni. Inti daħsbu l-kombinazzjoni tisma' dal-klim. Ara ma taħsibx il-kombinazzjoni da tisma' dal-klim, ta'? Anke jekk ġabitek in-nanna jew il-kuġina jew il-ħabiba jew il-ħabib. Il-mulej jrid li inti tisma' dal-klim illum. U l-mulej jrid isalvalek ħajtek, jrid jaħfilek nubietek u jridik il-ħajja ta' dejjem. Imma l-għażla fidejk ma jistax jisforzak. Għamel di deċiżjoni issa għamela minn qalbek. Ejdi talba warajja, poġġi idek fuq qalbek u minn fammok ejt dal-klim warajja, inti li qed wara dak l-screen. Ejt dal-klim warajja minn qalbek, intom ejdu dal-klim warajja minn qalbkom. Ejdu missir qaddis. Grazzi ta' ibnek Ġesu Kristu. Nitolbok mulej, aħfilli. Irrid nesperjenza ġenwinament it-twelit minn ġdid. Mulej Ġesu. Nemmen b'qalbi kollha li inti li bentalla l-ħaj, li inti mittalija fuq is-salib u permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħek int salvajtni. Ġesu, l-ebda reliġjon, l-ebda profeta, l-ebda persuna fid-dinja ma tista' salvani. L-ebda reliġjon u l-ebda persuna u l-ebda opra tajba tiegħi stess ma tista' teħlisni min-nar tal-infern. Imminti ġejt Ġesu f'din id-dinja biex issalvani u biex inti teħlisni mill-abbissi tal-infern. Biex jien inkun miegħek għal dejjem fil-ġenna u nitwieled minn ġdid u nibda nara minn issa is-saltna tiegħek topera f'ħajti. Ġesu, ejja f'qalbi issa stess. Salvani mulej.
nindem minn dnubieti. Jina dnib kontra tijak, mulej. Imma int mit-talija fuq is-salib. U ħalli dnubieti jiġu maħfura. Mulej inti tafhom kollha m'hemm xejn moħħbi qudiemek. Aħfil id-dnubieti kollha mulej. U aħsilni bid-dem prezzjuż li inti xerret għalija fuq is-salib. Mulej, jina midneb. Waħdina dajjef. Ejni mulej biex ngħix għalik ħajti kollha millum il-qudiem. U għatin il-grazzja biex inkompli nikber u nimmatura u nżomm għajnejha fuqek sal-jum li inti sejjaħli biex inkun miegħek fil-ġenna. La tħallini qatt mulej nidbijat minnek u għatin il-grazzja Ġesu biex inkun vera persuna ġenwinament ta' Ġesu Kristu bla mistħija, bla biża. Ma jimportanix jaħseb il-bniedem. Xi darba jien ġej quddiemek mulej u rrid inkun lest u lesta naf żgur li jien salvat, nubieti maħfura u ismi huwa miktub fil-ktieb tal-ħajja. Nemmen li smajtni u nemmen b'qalbi kollu li llum jiena salvat, imwiled verament mill-ġdid u millum jien ta' Ġesu Kristu. Kisser mulej kull ħakma tax-xitan, kull jiet, kull influenza li d-demonju kellu fuq ħajti. Jien ta' Ġesu Kristu. Xitan itlaq il-barra minn ħajti, minn ħsibijieti, minn ġismi u minn kollu li għandu x'jaqsam miegħi. Jien ta' Ġesu ta' Nazaret. Jien imwieled mill-ġdid. Jien Kristjan għal glorja tiegħek missir. Amen. Għatu ċabċipa lil-mulej. Halleluja. Halleluja! Għal daw kollha li jintom qed tarawna minn fuq YouTube, televizjoni u Facebook, God bless you. Ejjew naqdu ma' nhar is-sibt li ġej għal messaġġ potenti u narħad fil-għodu fl-10 pija narawkom ukoll l-erba'. God bless you, narawkom YouTube, Facebook u televizjoni. God bless you. Halleluja.